Wasal Malta l-President tal-Bank Ċentrali Ewropew Mario Draghi sabiex il-ħamis ikun jista' jattendi għall-laqgħa tal-Kunsill Governattiv tal-Bank Ċentrali li se tittella għall-ewwel darba f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat laqa lil Draghi l delegazzjoni tal-Bank Ċentrali Ewropew fil-Berġa ta' Kastilja tard l-erba' wara nofsinhar. Hawnhekk il-Prim Ministru fisser kif il-Kunsill se jitlaqqa f'punt importanti għal Malta e kif għadha għaddejja diskussjoni fuq il-budget ippreżentat. Semma kif Malta hija impenjata li għas-sena d-dieħla id-deficit jinżel għal 1.1%. Fil-fatt f'din il-laqa huwa mistenni li fost l-oħrajn tkun diskussa rata tal-inflazzjoni e kif din qed tipprova tinżamm stabbli għal ftit anqas minn 2% fuq livell Ewropew. Il-Prim Ministru sostna li għalkemm Malta huwa l-iżgħar membru stant tal-Unjoni Ewropea għandu rata ta' tkabbir ta' 3.5%. Il-Prim Ministru qal li jinsab gburi ferm l-ekonomija tagħna għaliex konna koraġużi biżżejjed li nimplementaw riformi f'bosta setturi fosthom l-enerġija u t-turiżmu. Kif ukoll iddaħlu diversi miżuri biex il-qatt niżel għal 5.4% lanqas rata li qatt kienet irreġistrata fl-istorja. Quddiem Draghi u d-delegazzjoni tiegħu, il-Prim Ministru ffoka wkoll fuq il-klima Ewropea. Qal li Malta tittara aktar Unjoni Ekonomika u Monetarja li għandha ssaħħaħ ir-reżiljenza fiż-żona Ewro. Appella l-aktar flessibilità u azzjoni aktar malajr f'xenarji ekonomiċi li jafu jinbidlu mill-lum għal-għada. Qal li huwa kontra politika ta' one size fits all li tista' tostakola it-tkabbir. Fl-laqgħat bħal tal-ħamis tkun evalwata s-sitwazzjoni ekonomika Ewropea u jkun diskussa l-politika monetarja meħtieġa biex is-sistema ekonomika tinżamm għaddejja b'ritmu tajjeb.